irridu nagħtu wkoll l-imbuttatura lil dawk li qed jibnu familja biex ikunu jistgħu anke huma jaħarbu jiġru il quddiem. Din allura twassalni għal 5 miżura li qiegħed nippreżenta llejla. Nifhmu li l-ħolma tal-ewwel dar hija waħda mill-isbaħ affarijiet li l-koll ngħaddu minnhom. Il-Gvern irrid ikun magħkom sabiex twettqu din il-ħolma. Għalhekk, għall-ewwel 10 snin tal-loan, il-Gvern se jħallas €1,000 fis-sena mill-pagament tal-loan tal-first time buyers illi jixtru proprjetà residenzjali, l-ewwel proprjetà residenzjali tagħhom. Xi fisser dan? Ifisser €10,000 fil-bwiet tal-first time buyers tagħna fuq medda ta' 10 snin. Ta' uliedna, taż-żgħażagħ tagħna. Din l-iskema se tibda tapplika għal dawk il-kuntratti li ġew iffirmati mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena.